Ir-risposta mant il-Ministeru tas-Saħħa rigward il-mediċini kienet waħda ferm dgħajfa fil-waqt li naqset milli tikkonvinċi li kollox jinsab taħt kontroll. Dan intqal mill-ġurnal The Malta Independent hekk kif l-editorjal tal-ġimgħa jistqar li l-lista ta' mediċini out of stock qed titwal ġurnata wara l-oħra. Dan il-ġurnali kritika l-fatt li l-Gvern dam sabiex bagħat ir-risposta tiegħu għal din is-sitwazzjoni inkwetanti meta normalment minn Kastilja iwieġbu f'ħin qasir u allura dan jagħti wieħed jifhem li fir-realtà is-sitwazzjoni ma tinsabx taħt kontroll. Il-Gvern qed jibqa' jażel li jwaħħal fis-sitwazzjoni internazzjonali hekk kif qal il-maġġoranza tal-pajjiżi li jinsabu fl-Unjoni Ewropea għaddejjin minn din l-istess sitwazzjoni. Barra minn hekk, fir-risposta tiegħu il-Ministeru fl-ebda ħin ma ndirizza il-fatt li l-lista tal-mediċini out of stock ilha ma tiġi aġġornata mis-7 ta' Novembru. Din il-lista suppost tiġi aġġornata kull ġimgħa, iżda issa għaddew aktar minn 7 ġimgħat minn l-aħħar aġġornament. Bħalissa f'pajjiżna hawn mediċini tad-dijabete, antibiotiċi kif ukoll mediċini għal kura tal-kanċer li ħafna nies jagħmlu użu minnhom, iżda jinsabu out of stock. Il-ġurnali kompli jgħid li din il-mossa tagħti l-impressjoni li l-Gvern għandu xi ħaġa x'jaħbi. Fil-waqt il-ġurnal jaċċena għall-importanza l-aġġornament tal-mediċini out of stock għandu jkompli immedjatament. L-aħħar darba li f'pajjiżna ma kienx hawn mediċini out of stock kien propju fit-28 ta' Novembru tal-2019, ftit aktar minn 3 snin ilu. Net News jinsab infurmat li bħalissa hawn xejn anqas minn 25 mediċina out of stock. Dan l-istazzjon ilu 3 ijiem illi saqsa l-Gvern biex jgħid li ma huma dawn il-mediċini. Iżda sissa Kastilja u l-Ministeru tas-Saħħa baqgħu fil-muta.